5 snin ilu, eżattament f'Marzu tal-2007, il-lukanda Jerma Palace għalqet il-bibien tagħha. Kull ma fadal illum il-ġurnata minn din il-lukanda li fi żmienha kienet l-akbar waħda f'pajjiżna huwa biss il-bini tagħha. Bini li kif tistgħu taraw tħallaw hekk fi stat abbandonat. Dawn huma filmati li juru l-lukanda Jerma Palace ħajja, lukanda terba' stilel li kienet gawdi minn prestigju kbir. Infetħet 30 sena ilu fl-1982 u fi żmienha kienet l-akbar waħda f'Malta b'700 sodda u 326 kamra. Sabiex inbniet ħadet 3 snin u ġiet tiswa 16 miljun euro. Illum il-ġurnata hemm biss bini abbandonat, ġerħa kbira għall-għajnejn u għan-negozju taż-żona. L-għeluq tal-lukanda ħalliet impatt fuq il-komunita kummerċjali taż-żona ta' Wied għaliex it-turiżmu f'din il-lokalità illum naqas radikalment. Sentejn ilu l-Gvern kien ħareġ jgħid li flok il-lukanda Jerma f'Wied se tinbena lukanda ta' 5 stilel, appartamenti lussużi, uffiċini u stabbilimenti kummerċjali. Il-Gvern kien qal li dan l-investiment se jiġi jiswa aktar minn 150 miljun euro u se joħloq aktar minn 200 impjieg ġdid. Proġett li kellha tieħu ħsiebu l-kumpanija JPM Brothers tal-Aħwa Montebello. Proġett li iżda qatt ma sar. Fil-mezzi tax-xandir kienu deru stejjer fejn kienu rabtu l-beħ tal-ġerma ma' xogħol li kien sar fir-residenza ta' Tonio Fenek minn JPM Brothers. Kien intqal li dan ix-xogħol fir-residenza tal-Ministru kien sar lilu bi pjaċir talli kien ser jintervjeni biex isib beħ tal-lukanda. Il-Ministru Fenek kien ċaħad dan. Ir-realtà tibqa' li llum il-ġurnata in-nofsinhar ta' Malta jinsab bla lukanda ta' prestigju.